Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Lusi Sammut u l-familja. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Wara li l-bieraħ iċċelebrajna il-festa tal-qalb imqazza ta' Ġesu, illum is-Sibt niċċelebraw il-festa tal-qalb ta' Marija. Nitolbu. U Alla, Inti ħejjejta marqa xierqa lill-Ispirtu Santu fil-qlub tal-Verġni Mqazza Marija. Fil-ħnina tiegħek għamel li bit-talb tagħha jistħoqilna nkunu tempju tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej der il-Abram ħdejn il-ballut ta' Mamri u kien fil-bib tal-għarix fl-aqwa ta' sħana tal-jum. U rafa għajneħ u ħares u rat li t-tirġiel weqfin qudiemu u malli rawhom mar jiġri jilqaħħom mill-bib tal-għarix u nxteħet wiċċu fl-art qudiemhom. U qal, Sidi, jekk jinsib ħniena f'għajnejk tibqax għaddej minn quddiem il-qaddej tiegħek. Ħanġib ftit ilma u waħslu riġlejkom u strieħu taħt is-siġra sakemm inġibilkom gidma ħobs biex titrejku, imbagħad tibqgħu sejrin għax għalhekk għaddejtu għand il-qaddej tagħkom. Huma qalulu, tajjeb, għamel kif għedt. U Abram ħaffef l-għarix ħden Sara u qalilha, fittex lesti 3 sijan smit, għaġnu u għamlu ftajjar. U Abram mar jiġri ħdejn il-baqar u ħa oġoltari u sabiħ u taħ il-qaddej u dan fittex il-esteħ. U ħa il-baqta u l-ħalib u l-oġol li kien lesta u kedhom qudiemhom u hu baqa bil-wikfa qudiemhom taħt is-siġra u huma bdew jieklu. U staksewh, fejn Sara martek? U hu weġibhom, hemm fl-għarix. U qallu, nerġa' niġi għandek bħal da żmien sena u wara Sara martek ikollha iben. U Sara kienet qiegħda tissamma minn bib l-għarix u kien warajh. Abram u Sara kienu xjuħ imdaħla fi żmien u kienet waqfitilha l-imxija tan-nisa. U Sara daħket f'qalba u qalet, wara li dbilt u Sidi diġà xjieħ se jkolli l-pjaċir. U l-mulej qal lill-Abram, għala daħket Sara u qalet tgħid minnu li se nilet meta jinxjaħ. Hemm xi ħaġa qibsa iżżejjed għall-mulej billi dan iż-żmien sena nerġa' niġi għandek u Sara ikollha iben. U Sara ċaħdet u qalet, ma tħakx għax beżet u qalilha, le tħakt żgur. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien, il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. U rieħed faħħar kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi flimkien. Il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Għax hu xeħet għajneħ fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu, iva minn issa l-quddiem kun nisel isejjaħ li ħinja
għax is-Setani għamel miegħu ħwejjeġ ġbar ħaddis u l-isem tiegħu flimkien. Il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Mela b'kull ġejt il-minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn flimkien. Il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Ħaħsib Iżrael kaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wieħed il-missirijietna briska Abram u nislu għal dejjem flimkien. Il-mulej ftakar fina fil-ħniena tiegħu. Jekk iġobkom minnkom u bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Kristu rafa fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnaum u resaq fuqu wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu: Sinjur, id-dar għandi jilqaddej mixħut mifluċ u batut wisq. Qallu Ġesu: niġi jien infejqu. Qallu ċ-ċenturjun: Sinjur, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda int qgħid kelma biss u l-qaddej tiegħi ifieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jiena stess għandi soldati taħti lil wieħed ngħidlu mur u imur, lil ieħor ngħidlu ejja u jiġi, u lil sir tiegħi ngħidlu għamel dan u hu jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu mixja warajh: tassew ngħidilkom, ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Jiena ngħidilkom li jgħat jiġu ħafna mill-Vant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abram, ma' Iżak u ma' Ġakob fis-saltna ta' Smewwiet, waqt li dawk li twildu fis-saltna jitkeċċew il-barra fid-dlam, hemmhekk ikun hemm biki u tażżiż ta' snien. Imbagħad Ġesu qal liċ-ċenturjun: mur, ħajsirlek kif emmint, u l-qaddej fieq dak il-ħin stess. Il-kelma tal-mulej. Dan il-Vanġelu eżies juri kemm kbira il-qalb tal-mulej Ġesu. Tantu hekk li għat-talba ta' bniedem pagan, ma kienx bniedem ludi, bniedem pagan. Infatti u stess dan iċ-ċenturjun jgħidlu: tidħolx fid-dar tiegħi, għax kien jaf li anke l-Lut li tidħol fid-dar tal-pagani ifisser li inti titniġġes. Għax huma nies li ma jafux, ma jadurawx il-Alla veru. Imma hawnhekk Ġesu jgħidu l-kontrarju: niġi jien u nfejqu. Imbagħad għandna dik l-istqarrija hekk kbira u sabiħa, tantu hekk li Ġesu stess jistqar: ma sibtx fidi bħal ta' dan il-bniedem. Fis-salm għal dan il-qari aħna wkoll irrispondejna bil-kelmiet meħudejn mill-innu tal-Verġni Mbierka. Jekk illum qegħdin niċċelebraw propju għalhekk dejjem marbutejn ma' xulxin il-qalb ta' Marija, hija propju dan għaliex il-qalb ta' Marija hija rifless tal-qalb ta' Ġesu. Aħna f'waħda mill-ġegolatorju lejn il-qalb ta' Ġesu nitolbulu u ngħidu: għamel li qalbna issir tixbaħ lil tiegħek. Jekk hemm qalb li saret verament tixbaħ lil dak il-dik ta' Ġesu, hija tal-Verġni Mbierka.
għal fidi kbira tagħha li tisboq il-fidi ta' dan iċ-ċenturjon, kif ukoll għas-sens ta' umiltà u qadi tal-Verġin imbierka. Fatti Marija stess tistqarru tgħid jiena il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni dak li inti trid. Anzi, tradizzjoni hija tant iżjed qawwija mhix minn sempliċi qaddejja, imma kważi kważi hemm fiha wkoll is-sens ta' jiena lil-sira, jiena lesta li nkun isni il-sira fidejn il-mulej, għax naf li il-mulej ma jakkiex lill-bniedem, għax naf li il-mulej mal-bniedem huwa kbir fi ħnientu. Infatti fil-Magnificat tgħid il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien, il-ħniena ta' Alla ma tiqafx. Il-Papa Franġisku kien iħobb jgħid il-mulej ħaġa waħda ma jafx jagħmel, ma jafx ma jħenx, ma jafx ma jaħfirx. Marija fil-Magnificat tfakkarna li l-mulej jiftakar dejjem fil-ħniena tiegħu, li l-mulej jolli l-bniedem. Tantu hekk anke meta taqra ħajjita Marija, meta tiġi biex tgħid il-kelmiet min issa l-qudiem kull nisa li sejjaħli ħienija, anke dawn il-vers mhuwiex propjament li ħareġ minn fom il-Madonna, imma huma l-ewwel kelmiet li l-ewwel Knisja x'inratu bdiet tifhem il-kobor ta' Marija poġġiet dan il-kliem fuq fomma fil-Magnificat. U hawnhekk għandna diġà stqarrija ta' kemm il-kult, id-devozzjoni l-imħabba lejn il-Verġni Marija ta' fil-bidu tagħha sa mill-ewwel żminijiet tal-Knisja. Imma dawn il-kelmiet kull nisa li sejjaħli ħienja, hawnhekk Marija mhix tiftaħar għax jiena l-aqwa waħda. Imma tgħid isejjaħli ħienja u l-ħinja isejjaħli verament il-mara mimlija bil-ferħ. Għaliex? Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Mena il-ferħ ta' Marija, il-qalb ta' Marija tifraħ mfawra bil-ferħ għaliex hija mfawra b'dak kollu li jagħmel magħha Alla. U għalhekk Marija llum li u lilek qed tistedinni nagħmel dan l-eżami tal-kuxjenza u qed tgħidli ieqa' ftit, ara ftit kemm ħwejjeġ kbar il-mulej jagħmel miegħek. Imtela bil-ferħ. Għax il-ħwejjeġ li jagħmel miegħek il-mulej huma xhieda li l-ħniena tiegħu miegħek mi ħadd ittifes qatt. U allura kum għamel bħali. Offri lilek innifsek bħala l-qaddej tal-mulej. ħajkun minn fommok, ħajjoħroġ minn fommok kliem ta' tifħir lill-Alla għax il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien. Jeħudi eżies inresqu it-talbiet tagħna u fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla nitolbu lill-Missier. Missier Qaddejs, għatina l-Ispirtu Qaddejs tiegħek biex il-Knisja tiegħek bħal Marija tkompli tfakkar lill-umanità li l-ħniena tiegħek m'għandhiex tmiem. Nitolbu.
li tolbuk mulej għas-setanin tal-art. Għaliex Marija tfakkarna li l-mulej jolli li ċkejknin. Għamil mulej li dawn jifmu li l-pożizzjoni tagħhom mhijiex qiegħda hemm biex jaħdmu fuq il-popli, imma biex jaqdu u jaħdmu għal paċi fost il-popli. Nitolbu. Jitolbuk mulej għal morda tagħna, għal dawk il-persuni li jduru bijom. Għamil li huma wkoll jimtlew bl-istess fidi li kellu iċ-ċenturjun lejk. Għamil li għalhekk isibu il-faraġġ tagħhom fil-kelma tiegħek. Nitolbu. Għalina il-koll biex immexxijin minn Omna Marija li hija għalina il-gwida tal-ħajja spiritwali, aħna wkoll magħha u bħala narfu nkunu għaddejja li tiegħek. Nitolbu. Bl-interċessjoni tal-Verġni Mbierka, l-Om mimlija imħabba, xerret mulej fuq il-familji tagħna, il-paċi tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet bl-interċessjoni u minn lidejn il-Verġni Mbierka, l-Om qaddisa tiegħek li jint tajtilna biex tkun omna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li l-fidili tiegħek qegħdin jagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija biex ikun joġob lilek u jagħtu lilna l-għajnuna tat-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewijiet, imbierek mill-ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk li tolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqoftana Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jintrid fija, inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdej kelmu waħda, ruħi tkun fejn.
il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien. Ejjew fiskiet ta' qalbna, aħna wkoll bħal Marija ninsġu innu tarat il-ħajr lill-Alla. Nitolbu. Mulej inti jaqqatna mal-poplu li fdejta għalik għal dejjem u aħna niċċelebraw it-tifkira ta' ibnek għatina il-ġieħ li nimtlew bil-grazzja tiegħek u saħħaħna dejjem fis-salvazzjoni bi Kristus Siedna. Ejjew nofru dawn it-tliet avamarijiet hekk partikolarment għall-immigranti tagħna u f'dawn il-jiem tas-sajf ħafna immigranti jibdew jirritornaw għal xi ftit vaganzi hawn fostna. Ejjew nitolbu għalihom biex huma wkoll jibqgħu jikbru u jiġġeddu fil-fidi taħt il-gwida spiritwali ta' Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.